Il-Partit Nazzjonalista jrid soċjetà li jimpurta fejn ħadd ma jkun il fuq mill-liġi. Il-Partit Nazzjonalista fi stqarrija kundanna l-aġir tal-Gvern li ppjana beda u kważi lesta xogħol bżonjuż kemm hu bżonjuż fit-triq tal-balal mingħajr ma applika l-permessi meħtieġa skont il-liġi u hija konferma ta' kemm dan il-Gvern jemmen li hu il fuq mill-liġi. Dan huwa ħażin u perikolus għal diversi raġunijiet. Fistqarrija firmata mill-kamp tal-Oppożizzjoni Adrian Delija u mill-kelliema tal-Partit Nazzjonalista Tony Bezzina, Jason Azzopardi u Marthe Sportelli, il-Partit Nazzjonalista qal dan kollu jfisser li fil-waqt li n-nies jimxu skont il-liġi kif suppost, il-Gvern minflok jagħti eżempju jażel li jaqbes l-applikar tal-permessi. Dan wassan sabiex ġab fix-xejn l-Awtorità tal-Ippjanar u l-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi fost oħrajn għaliex fejn suppost dawn l-awtoritajiet jixtarru jagħmlu l-istudju neċessarju fuq kull applikazzjoni ta' żvilupp qabel ma jibda x-xogħol, din spiċċat gallerija bidejha marbutin b'deċiżjoni tal-Gvern stess. L-isqarrija tajt li huwa perikolus u ħażin għaliex il-Gvern qed jibgħat messaġġ liċ-ċittadini li m'hemm xejn ħażin li tieħu l-liġi bidejk, bil-konsegwenza li minnu l-aktar dajjef jew batut ma jkollux ħajt ta' kenn. U ħażin u perikolus ukoll tkompli l-isqarrija għaliex iċ-ċittadini ġew misruqa mis-serħan il-moħħ li l-impatt ambjentali għandu jkun imnaqqas kemm jista' jkun minflok isir xogħol bla pjan. Il-Gvern wettaq diskriminazzjoni kontra ċittadini kollha li osservaw il-liġi billi qabel ma jibdew ix-xogħlijiet ikollhom iġibu l-permessi neċessarji. Il-Partit Nazzjonalista kkundanna dan l-aġir għax jemmen f'soċjetà li jimpurta fejn kulħadd, inkluż il-Gvern, irid josserva l-liġi sabiex is-soċjetà tagħna tkun waħda ġusta u ekwa.